Il-mod ġdid kif qed nagħmlu l-politika hi illi mhux naraw l-ikraħ f'kollox, imma ngħidu fejn hu tajjeb u ngħidu kemm u fejn nistgħu ntejbu. U din trid tkun xi ħaġa li trid tibda tkun iktar ċara f'għajnejn in-nies. Spiċċa żmien li nagħmlu il-politika tat-tkissir, spiċċa żmien li nagħmlu il-politika tal-mibgħeda, spiċċa żmien li nagħmlu il-politika ta' kollox ħażin ħlief dak li ngħidu aħna. Hekk qal il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia waqt intervista fuq Net FM għalli dan huwa proċess ta' ġdid tal-Partit Nazzjonalista fejn veru se ssib min ma jaqbilx jew jopponi, iżda huwa proċess li jrid isir, huwa proċess li wassal biex nagħtu lura il-partit lin-nies. Huwa qal li għandna nipproponu tibdil u soluzzjonijiet tal-futur ta' pajjiżna fil-waqt li n-nies ikunu jipparteċipi huma wkoll fi proġetti li jistgħu jibdlu lil pajjiżna. Dan sabiex in-nies jibdew ikkejlu mhux biss kemm hija b'saħħitha l-oppożizzjoni imma wkoll li tista' tkun gvern alternattiv. Għandna bżonn oppożizzjoni b'saħħitha illi kemm jista' jkun malajr tibda toffri alternattiva għall-gvern. Tgħidli dalgħodu ġej tgħidu da kollu. Meta n-numri fil-gazzetti qed juru mod ieħor, meta n-numri fis-surveys qed juru mod ieħor, in-numri qegħdin hemm jgħidu fuq kulħadd propju illi t-tibdil illi jien nixtieq nagħmel iktar minn qatt qabel hemm bżonn illi jsir. Adrian Delia qal in-numri qegħdin juru aktar minn qatt qabel li tibdil li jrid isir fil-Partit Nazzjonalista hemm bżonn illi jsir. Dan irid isir mingħajr telf ta' żmien sabiex aktar nies ikunu parteċipi fil-proċess tal-bidla u parti mit-tibdil. Dan anke fid-dawl li qed ikun hawn inċidenti li jħassbu lin-nies u sħaba sewda ta' kriminalità bi gvern li falla fis-sistema ġudizzjarja. Gvern li falla kompletament fl-ogħla livelli ta' dik li hija t-tħaddim tas-sistema tal-ġudizzju jew sistema ġudizzjarja tagħna f'dan l-iktar livell li jolqot in-nies qed isir iktar u iktar evidenti. Huwa qal li bl-influss tal-barranin fil-pajjiż dan huwa żmien ta' riflessjoni fejn naraw l-ekonomija u s-soċjetà fejn sejrin sabiex nifhmu li dak li qed tagħmel l-ekonomija u x'rifless fis-soċjetà. Dan għax ma jistax ikollna ekonomija li sejra tajjeb imma soċjetà li tmur lura. Delia fakkar li mill-aħħar statistika tal-NSO jirriżulta li hawn aktar minn 72,000 Maltin u Għawċin li jinsabu fir-riskju tal-faqar u l-aktar li jinsabu f'dan ir-riskju huma l-anzjani li żdiedu 0.9%. Dan meta l-Partit Laburista fl-elezzjoni tal-2013 kien ftaħar li se jeradika u jeqret tal-kollox il-faqar f'Malta. Fl-aqwa żmien hawn min qed ibati l-iktar. Illi fl-aqwa żmien il-pensjonijiet l-iktar mhumiex qed iservu. Illi fl-aqwa żmien hawn min iktar minn qatt qabel qed jikkonfondi ġimgħa wara ġimgħa li ħajspiċċa barra fi triq għax m'għandux biex iħallas jew il-lown jew il-kirja. Minflok fl-aqwa żmien l-anzjani mhux qed ilaħqu mal-ispejjeż bil-pensjoni li jirċievu wara li jkun ilhom ħajjithom kollha jikkontribwixxu għall-ekonomija tal-pajjiż b'ħidmithom.